Il-Partit Nazzjonalista nħakem minn qasma bla preċedent b'deputati minn fazzjonijiet differenti jakkużaw lil xulxin fil-miftuħ b'ingann, laqiżmu u ipokrezija. Kollox beda bis-sejħa tal-kap nazzjonalista Adrian Delija li sejjaħ għas-sospensjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil wara li rriżulta li dan rikeb fuq l-akbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna. Bosta deputati mill-fazzjoni ta' Busuttil sfidaw pubblikament lil kap Adrian Delija. Fosthom id-deputat Ryan Kallus li appellalu biex jibża' għall-partit u mhux ikissru. Id-deputat Martes Portelli li sa ftit ta' xurilu ma kienx tara għajn majn ma' Busuttil, issa ħarġet kontra tmexxija ta' Delija. Magħhom kompla Claudio Grek li stqar li Busuttil diġà ħallas prezz qares talli għamel l-istorja igrant tiegħu. Għalli ma jistax jifhem kif it-tmexxija tal-partit qed taġġel biex tkeċċi lil Busuttil u li mhux se jibqa' kwiet. Id-deputat Herman Schiavone li appoġġja bil-kbir lil kap Adrian Delija biex jieħu tmun tal-partit qal li ħadd m'għandu jarreq lill-partit miegħu u bħas-Segretarju Ġenerali Clyde Puli xerret editorjal tat-Times biex jibgħat messaġġ li Busuttil għandu jirreżenja mill-Partit Nazzjonalista. Id-deputat Mario Gallia qal li t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista għażlu lil Adrian Delija bħala kap u min mhuwiex lejali lejn il-kap mhux lejali lejn il-partit. Id-deputat Chris Sajt ħal pożizzjoni ta' Simon Busuttil u qal li għall-ebda raġuni m'għandna naqgħu fin-nassar qed issirilna minn barra f'attentat ċar biex iġġib qasma bejnietna, dik li nikinsu lem lil xi wħud minna stess. Din kienet dikjarazzjoni ċara li ma jaqbilx li Simon Busuttil, il-moħħ wara l-inkjesta Grant, ikun sospiż mill-Partit Nazzjonalista. Iktar minn hekk ikkritika b'mod ċar l-istil ta' Delija bla ma semmih bismu. Dan għax l-għada li Delija ma jitkellem fuq net television u kien jiebes lejn Busuttil li deskrivih bħala ta' qablu. Sajt kiteb li d-diskussjoni dwar li ma ilha ħjar pożizzjoni li għandha tiġi adottata quddiem dan l-abbuż ta' poter u korruzzjoni li għandna f'pajjiżna għandha ssir fih dan il-partit. F'dawk li huma botti ċari għal Delija qal li lest jieħu rwol fil-Partit Nazzjonalista biex iwassal għal xi tip ta' ftehim. Qal li qed ipoġġi ruħu għad-dispożizzjoni tal-partit biex internament jgħin ħalli jsibu triq li taqgħadhom u li tagħmilhom oppożizzjoni b'saħħitha u effettiva.